Gears and Wheels Unveiling the Science of Racing Cars, attività għal-familja kollha li tpoġġik fil-perspettiva tad-dinja tat-tlilaq tal-karozzi. Din l-attività qed issir fl-Esplora il-Kalkara wieħed jista' jagħmel numru ta' attivitajiet fosthom simulazzjoni ta' tellieqa fuq l-istil tal-Formula 1, esperjenza li bosta tfal kif ukoll adulti żgur se jidħlu fiha. F'din l-attività f'kollaborazzjoni mal-Università ta' Malta, wieħed se jkollu l-opportunità li jitgħallem dwar it-teknoloġija avvanzata li jkun hawn f'dan il-karozzi, hekk kif waqt din l-attività hemm preżenti wkoll il-karozza li ġiet iddisinjata mill-Università stess. Dawk li attendu se jkollhom l-opportunità li jaraw din il-karozza mill-qrib kif ukoll jieħdu ritratt magħha. Apparti minn hekk wieħed jista' jitgħallem ix-xjenza wara dawn il-karozzi permezz ta' sezzjonijiet interattivi dwar il-partijiet differenti tal-karozzi li jintużaw għat-tlielaq. F'kummenti ma' Net News id-direttur tal-Esplora Olaf McKay esprima li din hija attività li taqgħod il-familja flimkien u hija attività li persuna ma tistax titlef. Qegħdin hawnhekk ġewwa l-Esplora l-Kalkara fejn qed intellaw attività l-familja kollha u warajja taraw simulazzjoni ta' karozza immersiva b'teknoloġija tal-AI fejn qed nintroduċu għall-ewwel darba din it-tip ta' teknoloġija fejn qegħdin inresqu x-xjenza u t-teknoloġija aktar viċin il-komunità. Għal dawk li jħobbu jilagħbu l-logħob li jinvolvu tlielaq tal-karozzi, wieħed se jkun jista' jipparteċipa f'kompetizzjoni billi jilgħab Gran Turismo, dak li jkollu l-aqwa ħin jiġi premjat rebbieħ fil-waqt li jirbaħ apparat relatat mal-gaming. Din l-attività tiġi fit-tmiema il-ħadd fejn wieħed jista' jżur l-Esplora bejn l-10 ta' filgħodu u l-5 ta' filgħaxija.